qorti ta' Daniel Muka ta' 25 sena li għadu kif ħareġ bħalissa wara li ġie akkużat bil-qtil bl-omiċidju doppju ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Aħna informati anke mill-kollegi tagħna ġewwa l-awla tal-qorti Nicole Buttigieg nsermula minnaw li Daniel Muka ta' 25 sena Albanis wieġeb mhux ħati għal l-omiċidju doppju ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Sabiex insegwu wkoll nagħtu kuntest it-telespettaturi tagħna kien provi 18 ta' wissu it-tlieta mhux li għadda ta' qabel fejn seħħ omiċidju doppju f'Taslima fejn irriżulta li Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski allegatament ġew maqtula wara serqa. Serqa li konfermat l-istorja ta' One News ikkonfermata wkoll mill-Kummissarju Angelo Gaffa fejn qal li din is-serqa kienet fuq affarijiet ta' deb. Bħalissa din propju wara l-qorti din insegu Daniel Muka ta' 25 sena li bħalissa suppost ħajkun qed ħireġ daqt mill-awli tal-qorti fejn nista' ser jkun qed jittieħu ħajjeżamm taħt arrest wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu. Propju l-għada li seħħ id-delitt il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa għamel crime conference biex insejħula hekk fejn spjega d-dettalji kollha ta' l-omiċidju doppju li seħħ f'Taslima. Omiċidju doppju li rriżulta li l-Pulizija mbagħad skattaw ġimgħa ta' investigazzjonijiet fejn mbagħad it-tlieta li għadda il-Pulizija wettqu rejd kbir fil-Furjana fejn hemmhekk inqabad Daniel Muka ta' 25 sena. Daniel Muka huwa wkoll wieċ li huwa magħruf mal-Pulizija Maltin dan kienu proprju wkoll persuna li kien involut fil-qtil fis-serqa skużawni ta' Diamonds International f'Ottubru tal-2017 flimkien ma' ħuħ Bektax Muka. Bħalissa wkoll qed insegwu attività warajja fil-qorti fejn kienu wkoll prostajna ninnutaw sigurtà stretta fejn rajna ammont preżenza kbira ta' pulizija fejn sabiex ovvjament il-inħawi ikunu siguri għal dawk kollha li jkunu qegħdin il-belt Valletta. Bħalissa qed naraw ukoll lill-pulizija li ħajbdew jeskortaw lil Daniel Muka ta' 25 sena Albanis issa sabiex jibqa' jinżamm taħt arrest wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu. Hawnhekk qed naraw il-pulizija ħierġa, qed naraw ukoll preżenza qawwija ta' pulizija. Naraw il-filmati hawnhekk ta' Daniel Muka skortat mill-pulizija jinsab propju f'din il-karozza griża Peugeot. Hemmhekk ħareġ Daniel Muka li qed ikun akkużat bil-qtil doppju ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Propju hemmhekk biex nagħtu kontest is-semmija li għadhom u l-telespettaturi li għadhom kemm jingħaqdu issa bħalissa fuq one.com.mt Daniel Muka ta' 25 sena wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' omiċidju doppju fil-qtil ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Hemmhekk qed naraw ukoll rajna dil-ġimgħa ħidma sħiħa, ħidma mill-taqsima tal-korp tal-Pulizija fejn segwew ukoll l-passi ta' Daniel Muka sabiex ikunu jistgħu jagħmlu l-arresti. Arresti li biex ngħidu hekk seħħu it-tlieta waqt rejd kbir fil-Furjana fejn hemmhekk se naraw ukoll il-ħidma tal-Pulizija li kienet ħidma perikoluża rajna wkoll il-Kummissarju spjega, il-Kummissarju Angelo Gaffa spjega kif intużaw ukoll flashbangs, jiġifieri sabiex daw jiddiżorjentaw il Daniel Muka li kien jinsab f'dar abbandonata f'Taslima fejn fil-Furjana skużawni fejn hemmhekk setgħu jaqbduh sabiex imbagħad jittieħed fid-depo tal-Pulizija sabiex jiġi ukoll mistoqsi dwar l-allegat każ li seħħ. Propju Daniel Muka ma tressaqx il-bieraħ ma tressaq illum sabiex il-Pulizija wkoll ikunu jistgħu jużaw it-48 sija sħaħ li huma kostretti li huma bil-kostretti bil-liġi li jużaw sabiex ukoll isaħħu l-każ tagħhom f'Daniel fil-allegat qtil ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski sabiex ovvjament issa fil-qorti fil-proċeduri li se jiskattaw issa fil-qorti jkollhom ukoll każ b'saħħtu. Aħna ntemmu hawnhekk dan il-kollegament aktar dettalji fuq is-sit tagħna one.com.mt Samuel Lucas insellmilkom.